Il-Kunsilli Lokali tal-Marsa Raħal Ġdid u l-Ħamrun ser itellgħu villaġġ tal-Milied bl-isem ta' Christmas Under the Bridge, mill-ħdax sat-tletin ta' Diċembru. Il-villaġġ ser ikun ibbażat fil-parkeġġ biżwit il-Marsa Junction, bil-proġett tal-fly-over joffri sens ta' rabta bejn dawn il-lokalitajiet. Kif spjega s-Sindku tal-Marsa Josef Azzopardi, u min jattendi mistenni esperjenza villaġġ mimli divertiment. U allura se nagħmlu villaġġ differenti minn dak li s-soltu naraw f'lokalitajiet oħra. Ħajkun fuq skala ferm ikbar, fej allura se jkollok l-ikbar siġra f'Malta li di se tkun ta' seba' solari, flimkien hawnhekk se jkun hawn ukoll dar fejn il-Christmas Father se jkun jaħdem ir-rigali għat-tfal, se jkun hawn diversi stalls, se jkun hawn ukoll postijiet stages fej se jkun anke saħħan sitra l-Orkestra Nazzjonali. Karatteristika unika ta' dan il-villaġġ ser tkun il-parata bis-sem ta' karrijiet tal-Milied li ser ikunu l-ewwel tax-xorta tagħhom f'pajjiżna. Il-parata ser toffri spettaklu kuljum ġewwa l-Marsa, kif ukoll mistennija li toħroġ mill-villaġġ u żżur il-qalba tal-lokalitajiet imsemmija. Is-Sindku Raħal Ġdid stqar kif din il-parata ser iżżur il-lokalità f'lejla b'kunċert imtella mill-Orkestra Nazzjonali flimkien mal-Banda Kristu Re. U aħna fit-13 Deċembru Raħal Ġdid ħajkonna il-parata, parata li għall-ewwel darba f'Malta ħassir fejn ħajkonna karrijiet kbar tal-Milied bil-mużika u bis-seffina. Mbagħad wara li tispiċċa din il-parata ħajibda kunċert kollaborazzjoni mal-Banda Kristu Re Raħal Ġdid. Is-Sindku tal-Ħamrun innota kif dan l-avveniment ser ikun qed jaqgħad ma' spettaklu ieħor li ser jittella fil-Ħamrun. Għall-Ħamrun ovvjament din naħdmu għal da' żmien tal-Milied biex ngħinu negozji tagħna, ħafna minnhom huma negozji tal-familja u ħankunu din naraw li mal-attività li ġew minnha ħankunu nagħmlu da' din ħaġa li nġibu l-karrijiet ġewwa l-Ħamrun hija esperjenza sabiħa bħal ma jsir fil-karnivali darba ħajkun fil-Milied ma' konnessjoni mal-Milied u ħankomplu nkabru l-atmosfera. Preżenti għat tħabbira ta' dan il-villaġġ kien hemm il-Ministru għall-Kultura Jose Herrera li faħħar din l-inizjattiva. Il-biljetti għal dan l-avveniment jistgħu jinkisbu mingħajr ħlas minn fuq is-sit showsHappening.com biex bekk l-avveniment ikun konformi mad-direttivi maħruġa mill-awtoritajiet tas-saħħa.